Jiena Marthese mill-Greenhouse Malta, NGO Maltija li taħdem fuq issues soċjali u ambjentali. Dan il-video biex nintroduċi kampanja li qed nagħmlu għas-16 ta' Settembru li jiġi il-World Ozone Day, il-Jum Dinji għall-kuxxjenza dwar l-Ozone. M'hawnx daqshekk kuxxjenza dwar il-problema tal-ozone kemm suppost ikun hawn, għalhekk ħaniddedikaw mhux jum wieħed biss imma 5 għal din il-kampanja. Kemm jidher li it-toqba fl-ozone mhux qed tkompli tikber u li l-istrati qed jissaħħu, il-problema xorta jmada. Li jagħmlu ma jaffettwax biss lilna u lil saħħitna imma wkoll l-agrigoltura u kreaturi u organiżmi oħrajn. Dak li nagħmlu aħna ma jibqax biss problema tagħna, imma jaffettwa wkoll l-ekosistemi kollha. Peress li ġrat darba aħna naħsbu li l-problema tista' terġa' tiġri jekk ma nqogħdux attenti. Livelli ogħla ta' UV affettwaw l-aktar kreaturi marittimi. Għalhekk aħna ħanagħmlu din il-kampanja fejn ħanagħmlu origami, smajtu sew origami ta' 4 kreaturi marittimi differenti. Nagħmlu żrinċ, shrimp, granċ u ħuta. Aħna nixtiequ li intom tipparteċipaw f'dil kampanja billi tagħmlu origami wieħed jew kemm tridu u tieħdu ritratt u ssibu fatti minn kodba mill-internet billi titkellmu ma' nies professjonali fuq il-problema tal-ozone jew fuq l-effett ta' dawn il-kreaturi tal-livelli ogħla ta' UV. U mbagħad nixtiequ li intom tixxerjawhom u taqsmuhom fuq is-social media differenti. Aħna għandna Facebook u għandna Twitter u tistgħu titteggawna fuq dawn. Però jekk tridu tużaw social media oħra, ninħeġġukom biex tibatulna email fuq green.um@gmail.com bil-fatt u bir-ritratt tagħkom. Fis-16 ta' Settembru fil-Jum Dinji dwar il-kuxxjenza tal-ozone ħajkonna blog post fuq il-blog tagħna. U hemmhekk ħanaqsmu informazzjoni li aħna stess inkunu sibna u ftit mill-fatti u ritratti li battulna intom. Il-kampanja ħanaqsmuha mhux biss ma' Malta imma internazzjonali. Jekk jogħġobkom l-origami tagħkom għamluhom bil-gazzetti, magazines jew wrapping paper użati. Ħanippruvaw nkunu ħodor u sostenibbli kemm jista' jkun. Għal din il-kampanja ma nixtiequx li tużaw origami paper. Għalissa daqshekk narakom għada fejn nagħmlu dan iż-żrinċ taw li jaqbes ukoll. Ħudu pjaċir għamluhom dawn l-origami verament, però l-pjaċir mhuwiex biss lan. Nixtiequ li bir-riċerka tagħkom in-nies jindunaw li bl-aġir tagħhom ma jaffettwax biss lilhom infushom imma lid-dinja in ġenerali. Bye.